B'din ir-reshuffle Joseph Muscat kompla jagħmel il-ħsara lill-gvern li jmexxu lill-pajjiż. Dan kien biss teatrin li juri l-irresponsabilità tal-Prim Ministru. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'intervent telefoniku fuq l-istazzjon rinomat Taljan Tiġikom. Simon Busuttil qal li s-sitwazzjoni f'pajjiżna tibqa' waħda diffiċli meta wieħed jikkunsidra l-involviment dirett ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri li hu politikament responsabbli għalihom il-Prim Ministru Muscat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-pajjiż kien qed jitlob ir-riżenji tal-persuni involuti fil-kumpaniji segreti fil-Panama, jiġifieri Konrad Mizzi u Keith Schembri li s'issa nafu li għandhom kumpanija kull wieħed. Madankollu ir-reshuffle fil-kabinet wera li għandna kriżi fil-gvern u kriżi ta' korruzzjoni. Simon Busuttil qal li jidher li għatfadal xinsiru nafu f'dan l-iskandlu internazzjonali. Madankollu innota li sal-lum il-Pulizija Maltija għadha lanqas biss bdiet tinvestiga is-sem ta' Maltin. Bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u jgħat l-impenn li l-partit ikompli jaħdem ħalli pajjiżna jkollu gvern li jmexxih fit tranquillità li wieħed jistenna minn pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea.